Il-kandidat nazzjonalista Ryan Merċieqa allegatament għeddet persuna barra l-qorti. Il-kandidat fuq 13 il-distret fetaħ libel kontra l-editur tat-Torċa, dan wara li f'Jannar tas-sena l-oħra t-Torċa kienet irrappurtat li għaqda mhux governattiva li tagħha Ryan Merċieqa huwa segretarju kienet fiċ-ċentru ta' taħwida wara li naqset milli tipprovdi dokumenti importanti dwar fondi Ewropej. Kif kienet jinstema l-każ ta' Libel xiet it-teżorir tal-għaqda l-istqar kif hu qatt ma ngħata d-dokumenti oriġinali tal-proġetti marbuta ma' fondi Ewropej, iżda dawn dejjem kienu f'idejn il-President jew is-Segretarju tal-għaqda. Fl-istess ħin it-teżorir ppreżenta wkoll qatt ta' ċekkijiet. Wara din ix-xhieda li jidher ma daqqet xejn għal wieħed mill-favoriti ta' Simon Busuttil, fil-kurutur tal-qorti il-kandidat nazzjonalista allegatament mar fuq ix-xhud tiegħu stess u b'ton qiebes qallu issa ġejja tiegħek. Kien hawn li quddiem il-Maġistrat Francesco De Pasquale, l-avukat tax-xhud spjegat kif il-klijent tagħha kien għadu kemm ġie meddet. Min-naħa tiegħu il-Maġistrat talab lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga dan il-każ dwar theddid. Sa dan it-tant il-kandidat nazzjonalista Ryan Merċieqa huwa wieħed minn dawk ferm imbuttati mill-kap Simon Busuttil. Huwa sigriet magħruf li wara li l-aspirazzjonijiet politiċi ta' Giovanna De Bono spiċċaw fix-xejn, il-kap nazzjonalista beda jimbotta il-kandidat żagħżugħ Ryan Merċieqa li issa jinsab taħt il-lenti ta' investigazzjoni mill-Pulizija dwar theddid.